Stħarriġ mill-gazzetta t-Torċa juri li d-distakk bejn iż-żewġ mexxejja f'Malta huwa ta' kważi 30%. Skont dan l-istħarriġ lejliet it-tħabbira ta' budget ieħor minn Gvern Laburista, il-Prim Ministru Joseph Muscat igawdi l-fiduċja ta' 64%. Dan fil-waqt li l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija igawdi minn 34.2% tal-fiduċja tan-nies. Dawn il-figuri dwar li ma mexxej huwa l-aktar fdat inħadmu b'metodu imsejjaħ Multiple Imputation Technique biex l-istħarriġ xjentifiku joħroġ aktar ċar. L-istess stħarriġ wera li sena u 4 xhur wara l-elezzjoni ġenerali, il-Partit Laburista żied l-appoġġ bi 3%. Fil-fatt id-distakk bejn iż-żewġ partiti ewlenin issa huwa ta' madwar 55,000 vot. Skont l-istatistiku Vince Marmara, ir-raġuni ewlenija wara dan id-distakk hija minħabba li ammont kbir ta' votanti li votaw lil Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni li għaddiet huma jew indeċiżi jew mhux lest li jivvutaw lil Partit Nazzjonalista. Dan fil-waqt li l-Partit Laburista żamm kważi l-votanti kollha tiegħu li vvotawlu fl-2017.